It's beginning to look a lot like Christmas. Il-mużika tal-miliet mhix biss l-uniku element li jdaħlek fl-ispiritu u l-atmosfera ta' dan iż-żmien. Iżda fost elementi oħra hemm anke dawl mixawl fit-toroq Maltin, it-tiżjin sinonimu ma' dawn il-festi, il-Father Christmas u anke ħelu tradizzjonali u marbut ma' dan iż-żmien tant infittex minn bosta persuni, b'mod partikolari dawn gżar fl-età. Fuq kollox imma bħalissa dej xiri sfrenat ta' rigali, beluf ta' Maltin qed jagħmlu l-aħħar xiri ta' rigali għall-eżiż tagħhom, oħrajn għadhom kif bdew. Ninsabu binqas minn 15-il ġurnata il-bot mill-festa tal-miliet u għalhekk bosta huma dawk li jmorru fiż-żoni kummerċjali sabiex jagħmlu x-xiri ta' rigali tal-miliet. Fil-fatt aħna morna kemm ta' Slima u kemm il-Belt Valletta sabiex insaqsu lil persuni dwar dan. Christmas shopping bdejtu? Ejja, kważi les. Bdejna llum, ġejna daqsxejn nixtru gal ta' tfal. Niġu, nofqomu, nieħdu gost ukoll bl-atmosfera. Baqalkom rigali x'ixtru? Fadan nofshom. Pratikament kważi lesting. Ftit ċuċatiet tal-axħar biex niftijaw. Togi sa' tfal, ħwejjeġ, hija bżonn. Aħna nagħmlu lista u nittikjaw biex nixtru affarijiet bżonnijiet. Xajt affarijiet tfal. Għamilna skoss online u gadgets li qed nixtru. Għadbaq ftit ieħor. Inni li bdejtu Christmas shopping kieku, imma illum qed nagħmlu l-aħħar jisom l-affarijiet tal-aħħar. Ejwa, bdejna da. Ħwejjeġ, aċċessorji, mhux kulħadd l-istess, u skont dak li jkun tkun taf xi jogħġbu jew le. X'tip ta' rigali qed tixtru? Ħwejjeġ l-iktar. L-affarijiet li kultant irridu nġu bżonna mo. Make-ups u affarijiet hekk ħwejjeġ u hekk. Christmas shopping bdejtu? Hija lesta. Min-naħa tagħna nawguraw il-festi tajba lil kulħadd hekk kif il-ġimgħa d-dieħla nkunu biss ftit jinbogħod mill-festa tal-miliet. Rebecca Borch għal Net News mill-Belt Valletta.